Sister Teresa, nsellem lilek li rġajt magħna għal programm ieħor sejjer inħejjilkom post il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija llum nixtieq li nkomplu ftit fejn waqaft id-darba l-oħra. Konna qegħdin nagħmlu l-lezzjo divina tagħna flimkien ma' Ġesu u Omna Marija permezz tal-kelma mill-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 2 versi 1-12. It-tiġ ta' Kana, ġrajja soċjali li attendew għalija Ġesu u Ommu Marija. Rajna kif din il-festa kienet se titħassar għax propju spiċċalhom l-inbit. Imma ġara li mara tinduna u ddullejn bina u tgħidlu m'għandhomx inbit. Kif tindunaw hija dejjem Marija li tidħol tagħti l-għajnuna speċjalment fejn ikun se jespiċċa l-entużjażmu, il-ferħ u l-kuntentizza tal-qalb. Tkellimna ħafna fuq dak l-imbierek inbit li jfisser edna il-ferħ u dan it-tip ta' nbit u dan l-entużjażmu ta' festa li aħna neħtieġu fil-ħajja tagħna u li għandna nagħmlu ħilitna biex nakkwistawh. Illum se nirriflettu fuq frażi oħra li tennit Marija Omna waqt dan it-tieġ u naraw xi trid tgħallem lili u lilek permezz tagħha. Tiftakru meta Marija daret lejn Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit, Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Dak il-ħin immaġinaw waqa' skiet perfett. Wara ftithom Ġesu qalet lill-qaddejja għamlu dak li jgħidilkom hu. U din eżissemija hija l-kelma li nixtieq nagħmel riflessjoni fuqha llum magħkom. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Hija dejjem il-kelma ta' Marija li qed tinterpreta ħsibijiet qaddisa ta' bina Ġesu. Dan il-kliem ta' Marija għamlu dak li jgħidilkom hu is-sentenza qasira, però turina s-sigriet profond tal-ħajja ta' Marija. Dan hu s-sigriet tal-ferħu tal-paċi li dejjem irrenja fil-ħajja kollha ta' Marija Santissima. Għaliex wara dan il-kliem li għadha kif qalet lill-qaddejja, hemm Marija Santissima kollha kemm hi. Għamlu dak li jgħidilkom. Għamlet dejjem dak li qalilha. Iva propju għalhekk dak l-entużjażmu u l-ferħ fil-ħajja ta' Marija. Tgħid ma kinux mumenti ta' doluri, ta' dbatija, bħal mument tagħha meta saret taf li ser tkun hom bla ma tara fraġel. Għaddit minn tant Marija b'mod speċjali meta ratu f'dik id-dbatija. Eżis semmija, ekku jien nixtieq naqsam magħkom dawn il-kelmiet. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Qabel xejn minn fejn ġabithom dawn il-kelmiet Marija Santissima, minn fejn nislithom? Tiftakru fil-ktieb tal-Ġenesi jirrakkonta meta t-tifel ta' Ġakob Ġuseppi ġie mibjuħ minn ħutu, għex ħajtu fl-Eġittu u hemm sar gvernatur, u ġara meta ġew f'sitwazzjoni ta' għagż kbir, imma fuq parir ta' Ġuseppi kienu ħażnu ħafna xejr u ħafna qamħ illi bdew ibijaw aktar lil nies barranin ħalli jgħinuhom biex ma jmutux bil-ġuħ. Ekku minn fejn ġabet il-kliem Marija, għamlu dak li jgħidilkom. Isimgħu s-sentenza preċiża li hemm fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 41 versi 55. Imbagħad ġie ġuħ kbir fuq l-art kollha tal-Eġittu u l-poplu beda jgħajjat lill-Farawni biex jagħtih il-ħobs. U l-Farawni beda jgħid lin-nies kollha tal-Eġittu, morru għand Ġuseppi u għamlu dak li jgħidilkom hu. Mela, żmien ta' għaks u ġuħ, imma min-naħa l-oħra żmien illi hemm xi ħadd li jista' jagħti l-għajnuna. Għamlu dak li jgħidilkom Ġuseppi. Dan il-kliem qed nerġgħu narawh jirrikorri f'mument ta' prova. Għaliex meta Marija Santissima sabet ruħha f'dan it-tieġ li kien hemm diffikultà fih, nafu li ma kienitx sitwazzjoni favorevoli, anzi, kienet sitwazzjoni ta' prova, mument ta' diffikultà, ta' taħwit, ta' għaks, ta' għaġġ. Le ma qalitx dan il-kliem f'mument ta' entużjażmu u ta' ferħ. Ovvja kien spiċċa l-inbit. Il-Madonna f'dan il-mument ta' prova tmur tgħid dan il-kliem. Għamlu dak li jgħidilkom hu. X'kien hemm mistur warah? Kien hemm mistur illi għamel dak li jgħidlek mhux mument ta' entużjażmu, ta' festa u ferħ. Meta kien hemm dak it-taħwit, dik id-batija, il-Madonna tnissel dan il-kliem, għamlu dak li jgħidilkom.
U hawn eżis semmija. Xi trid tgħid lili u lilek Marija llum? Isimgħu. Li meta fil-ħajja jiġri li forsi t-tabib jgħid lili jew lilek għandna trabil, jew meta jien qiegħda fil-familja fejn inħoss nissikata, allura jeħtieġ nisma' f'widnejja il-kliem ta' Omna Marija għamel dak li jgħidlek. Meta jien għandi xogħol li assolutament ma nistax nagħmlu jew ma rridx nagħmlu, int trid tisma' f'widnejk tidwi għamel dak li jgħidlek. Meta jien bil-ġuħ għall-imħabba, għall-attenzjoni, għall-gratitudni ta' żewġi, marti jew uliedi, nipretendi li kultant jgħiduli proset kemm għamilta tajba din, kemm tinqala. Meta għandi dan il-ġuħ li mhux qed jiġi minn barra, irrid nisma' f'widinti dak li qed tgħidli Ommi Marija għamel dak li jgħidlek hu. Huwa fil-mument tal-prova li l-Madonna qed tgħid dan il-kliem għamel dak li jgħidlek. U issa mhux fit-tieġ li qed tgħid lil Ġesu Kristu bina m'għandhomx imbit tihom imsiken. Issa l-Madonna qed tgħid lilek li qed tisma'. Din kelma diretta lilek personalment. Fit-tieġ ta' Kana l-Madonna ma setax tagħti imbiti, ma setax tagħti il-ferħ u l-entużjażmu lil dawk imsejkna rajjes, allura ddur fuq bina Ġesu, spiċċalhom l-imbit. Ma għaditx tiċċassa, tihom ftit imbit imsiken daw tiegħek, dawn uliedek. U nafu bil-frażi sabiħa li ħarġet biha. Għamlu dak li jgħidilkom. Illum eżis semmija, Omna Marija qed iddur lejja u lejk u qed tgħidlek għamel dak li jgħidlek. Jien tħalt għalik bħalma tħalt għal dawk l-arajjes. Ibni għandu biex itik imbit u qed jgħidlek kif trid tagħmel biex ikollok l-imbit, l-entużjażmu fil-ħajja tiegħek. Issa jien se toqgħod qisek iċċassata. Attenta u wara x'qed tgħidlek Marija. Għamel dak li jgħidlek. Jiġri dan il-kliem il-Madonna qed tgħidu lilek u lili biex inwettquh fi żmien il-prova. Meta nkun f'sitwazzjoni ta' tbatija. U ta' tbatija mhux meta qed ngħid ajma din l-artrite dan it-sokkor kif kielni jew uġigħ fiżiku ieħor, imma qed tgħid ajma għax qalbi muġuha, għax f'qalbi hemm ħafna feriti, hemm uġigħ tal-ħajja li moddija, tal-azzjonijiet ħżiena li forsi rċevejt. F'dan il-mument tidħol Marija Santissima u tgħidlek dawn it-tlet kelmiet. Għamel dak li jgħidlek hu. Min fejn ġabithom ukoll dawn il-kliem Marija Santissima? Dan il-kliem ifakkarni anki f'dik il-mara li ħarġet tajja tal-għajnuna għaliex binta kellha x-xitan fiha u insistiet ma' Ġesu qaltlu imma anki l-klieb iridu jieklu mill-frak. Araw l-insistenza f'mument ta' tbatija. Insistiet, ridet assolutament li Ġesu jagħtiha dak li qed titlob. U Ġesu jara l-fidi tagħha. Din l-insistenza ta' fidi f'mument ta' prova narawha anki fis-silta taċ-ċenturjun li kellu l-qaddej tiegħu marit bniedem pagan li lil Ġesu jgħidlu ma jistħoqlix di tiġi, anki tgħid kelma minn fejn inti. Huwa mument ta' prova, imma fl-istess ħin anki ta' fiduċja. Għaliex dan il-kliem Marija ma qalitux sempliċiment f'mument ta' prova u stop. Ma kienx mument ta' prova mħabba li kien hemm tbatija fiżika, mentali, sentimentali. Imma mument ta' prova f'dik li hi fidi. Il-qofol tal-prova li kellha Marija hija prova ta' fidi. Għaliex Marija qalet għamlu dak li jgħidilkom. Għax Ġesu ma weġibiex. Mhux talli ma weġibiex talli qalla mara xejn bejni u bejnek. Hemm ħafna tifsiriet mill-istudjużi bibliċi fuq din is-silta. Għax hija kelma li kif tismagħha qisu qed jgħidilha din mhix biċċa tiegħek. U mhux qed jgħidha lil mara barranija, qed jgħidha lill-ommu. U mhux qed jgħidha ras imbras flimkien id-dar, qed jgħidilha f'ambjent soċjali fejn hemm id-dixxipli tiegħu, fejn hemm il-persuni kollha li kienu mistednin. Ħaġa talbet għejnhom u weġiba xejn bejni u bejnek. Immaġinaw. U dan mhux qed ngħidu biex sempliċiment nagħmel riflessjoni ħanejtek umana fuq din is-sitwazzjoni, imma biex ngħidilkom li dan huwa mument verament
ta' prova kbira. Fil-ħajja tagħna żis-semja dan hu mument li jiġri wkoll, insejħulu iskiet ta' Alla. Ejni għax batuta u tħoss li Alla ma jweġbekx. Fejjaqni u tħoss li Alla qed iżilek it-tbatija u Alla ma jkellmekx. U hawnhekk hija l-prova tal-fidi tiegħek. Allura inti m'għandekx għażla. Hemm żewġ momenti ta' għażla. Jew teżżes snienek il fuq u teħewda kontrih, kontra Alla x'lili ma jismax, kemm naqleb għajnejja quddiem Ġesu sagramentat u ngħid lili ma jismax dan. U dik lanqas tersaq lejn il-Knisja l-sena Valenus, dejjem tagħmel ta' rasa u kukutejt xi darba għajma, lili jibgħathom Alla lili u ngħidu dan id-diskors. Il-mumenti tal-prova tagħna dawn. Il-mumenti tal-prova sis-semija mhumiex sempliċement ta' fedeltà jew mhux fedeltà, imma ta' fidi jew mhux fidi. Jekk m'għandekx fiduċja lejn Alla fil-mumenti tal-prova ta' fidi, allura min hu Ġesu Kristu għalik? Forsi qed taħsbu li hu bħal dak li ħasbu l-Apostli, xi fantażma miexi fuq il-baħar. Ekku ejjew issa nagħmlu silta mużikali sis-semmija u fija nindunaw li le Alla mhux xi fantażma, anzi. Nagħmlu attenzjoni għal kliem sabiħ li fija din is-silta. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassion, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and the peace that endureth, thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Eżis semmija, naraw li l-Marija Omna quddiem dawn il-momenti ta' prova ta' fidi ma tissuppervjax. U waqt it-tiġ f'Kana ma tqumx u tgħidlu lil-bina, hekk tirrispondija l-ommu. Ommu kienet mhux jiġabitu fid-dinja sa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, jew bil-qabatu Ġuseppi iġabitu fid-dinja, iwelditu u jirabbitu. Imma Marija le rajna l-mod kif ġabet ruha. Din Omna żis-semmija trittenna ħafna billi tgħidilna lili u lilek għamel dak li qed jgħidlek ibla ħbela, għamel dak li qed jgħidlek għal ġid tiegħek. Le imma jien irid nissuppervja għax Alla lili ma kellux jagħmilli hekk. Jien dejjem kont disponibbli jien is-saħħa fil-ġisem tiegħi ma rridix biex inkun b'saħħti imma biex ngħin il-familja, biex inkun disponibbli għal kulħadd. Għamel dak li jgħidlek hu, mhux dak li qed taħseb moħħok terġa' tennilek Marija. Kultant kemm nippruvaw naħsbu li aħna rridu mmexxu l-proġett tagħna.
X'inhi l-prova tal-fidi meta Marija Santissima qalet l-ewwel iva tagħha? Għalhekk qedtilkom dan hu s-sigriet profond tal-ħajja kollha ta' Marija, għax Marija għamlet dejjem dak li ritu. Marija qalet dejjem iva, Marija qatt ma ddubitat mill-imħabba ta' Alla, u għalhekk ix-xitan jittantana mill-imħabba ta' Alla. Alla mhux veri jħobbok jgħidlek. Kieku jħobbok ħajtek hija differenti. Il-prova tal-fidi is-semmija tfisser xi ħaġa fundamentali fil-ħajja tagħna. Meta jien qed ngħid iva lil Alla taf x'jiġri, u jħares minn fuq jgħidli sister u int poġġi jismek. Jien għandi proġett kbir għalik, trid tagħmel dak li qed ngħidlek. Jien kuljum nista' ngħidlu iva, kuljum nista' ngħidlu le. Il-prova tal-fidi li jekk jiena verament nemmen f'dak Alla li ħabbni, f'dak Alla li tefajni fejn insab bħalissa, f'dan Alla li qed iżommni fit-tajjar, f'dan Alla mimliħniena li ma jħallasnix skont ħtijieti, ma joqgħodx ħares lejn id-djufija tiegħi, imma sempliċement iħares b'imħabba kbira lejja kull filgħodu. X'se nwieġbu? Lada filgħodu jerġa' jgħidli, inkomplu fejn ħallejna l-bira u jien nista' ngħidlu iva u nista' ngħidlu le bil-libertà kollha. Dalgħodu m'għandix aptit, okej? U jwiġibni, kellha ħafna grazzi għalik dalgħodu ta' imma la ma tridx, inħallik fil-libertà u fil-libertà jħallik. Eżis semmija, il-frażi ta' omna Marija għamlu dak li jgħidilkom jiena ġbartom fi 3 ħsibijiet. L-ewwel ħsieb. Il-kelmiet ta' Marija huma ġejjin minn atteġġjament uman il-qalb ta' Marija qed titkellem. It-tieni ħsieb meta Marija Santissima qiegħda tgħidlek għamel dak li jgħidlek, mhux qed tgħidlek issa tagħmelulek il-mara jew ir-raġel, issa tagħmelulek ommok, Marija qed tgħidlek int tagħmel. Biex tagħmel ir-rida t'Alla m'hemmx delegazzjoni. Alla jissuġġerilek f'isem persuni oħra u int għamel. It-tielet ħsieb hu illi meta Marija Santissima qed tgħidlek għamel dak li jritu, qed tgħidulek bi spiritu prattiku. Alla jrid il-ġid lilek, mela int trid tagħmel, Alla għandu proġett għalik, mela inti trid twettqu. Ngħid kelma żgħira fuq l-ewwel ħsieb li hu il-kelmiet ta' Marija kienu ġejjin minn atteġġjament uman, minn esperjenzi li għaddiet minnhom hi. Il-prova ta' skitt ta' Alla hija sitwazzjoni li sabet ruħha fiha Marija. U l-prova ta' skitt ta' Alla u moment li nista' msib ruħi fih jien jew int. Marija meta qalet l-ewwel iva fl-annunzazzjoni, meta f'mument ta' diffikultà u ta' taħwit mentali uman, baxxit rasa quddiem ir-rieda t'Alla u qalet iva, ikun li trid int. Ħafna drabi aħna jiġrilna li meta nkunu f'dawn id-diffikultajiet l-ewwel reazzjoni tagħna hi li nirrabjaw, tirrabja kontra Alla, kontra dawk ta' madwarek u jidħol fik anki ċertu sentiment ta' dwejjaq, tingħalaq fik innifsek u tibda tgerger waħdek u jkollok ħafna diffidenza kontra Alla. Ma kif li ma jismanix, kif? Isu m'hemmx komunikazzjoni bejnietna. Ħafna jaħsbu anki fi żmienna ta' li Alla abbandunhom u din hija traċedja. Taħseb li Alla abbandunak, mhux jisimak, taħseb li m'hemmx komunikazzjoni miegħu. Ħafna jgħidulek, m'għadni nħoss xejn, għal xejn noqgħod ħafna ħin quddiem Ġesu sagramentat, għax għalija noqgħod hemmhekk jew noqgħod ġadari xorta waħda. Dan iskitt ta' Alla fil-qalb tagħna bosta drabi veru jerrik illi tidħol fik ċerta dieqa u min għandu din id-dieqa ma jgħix moħħu tranquill. Dan kien propju l-iktar mument ta' tentazzjoni kbira għal kull persuna li għaddit minna, prova ta' fidi. Imma tajjeb eżis semija li f'mumenti bħal dawn niftakru kemm hu tajjeb il-mulej ma' min jistken fih, tajjeb ma' min jistenna fiskiet is-salvazzjoni tiegħu. Oqgħod waħdek u siket sikta miegħu ittama fih, għax iskiet ta' Alla jista' jkun barka għalik. Kelma oħra importanti eżis semmija li rrid ngħidilkom hija propju din, illi l-kliem ta' Marija jitfisser mill-inklinazzjoni profonda li tagħmel ir-rieda t'Alla. Għax dan hu żgur ta' ġid għalik. Fir-realtà il-bniedem tal-lum imma anki tal-bieraħ
dejjem ipprova jara kif jagħmel biex jikkapparra il-ġid li jixtieq fil-ħajja tiegħu permezz ta' ħafna stejjer. Ipprova jfittex il-ġid tiegħu fil-flus, fil-ħbieb, fil-ħajja mimlija aljenazzjoni. Jiġifieri fil-profondità ta' qalbu il-bniedem min dejjem xtaq li jfittex il-ġid li jixtieq il-ġid. Immint ta' bniedem għaref farfa li jint induna li biex verament takkwista l-ġid mhux kif tagħti d-dinja ta' imma ġid li jagħti hu biss trid tagħmel ħaġa waħda. Tgħid iva fil-qalb tiegħek għal proġett li għandu Alla għalik. Min jaf x'inhuma l-proġetti ta' Alla? Alla dejjem għandu proġetti sbieħ għalina, dan huwa żgur. U l-proġetti sbieħ qegħdin fil-ġarar tiegħek u jekk issegwihom l-inbit fil-ġarar tiegħek ma jispiċċa qatt, li fil-ħajja tiegħek ma jonqos qatt l-entużjażmu. Jien nemmen li kulħadd jgħaddi Alla ħares ma ngħaddux minn mumenti ta' tluħ u ta' nżul, minn mumenti ta' ferħ u inqas ferħ. Nafu li mhux se nkunu mbedin mid-batija, mid-delużjoni, minn ħafna dubji fil-ħajja tagħna, imma nemmen ukoll li fil-ħajja tagħna barra dawn il-fatturi umani hemm ħafna benefiċċji. Benefiċċji li jekk jien irrid inżomm relazzjoni tajba ma' Alla u ma' Ġesu Kristu jien għandi il-faċilitajiet kollha. Ma ninsewx li meta l-Madonna qalet biex jippreparaw dak li qed jgħidilhom hu, qed tgħidu anki lilek illum. Inti trid tara x'qed jgħidlek Alla u dak li jgħid lilek Alla mhux se jgħidu lill-oħrajn. Lil kulħadd jgħidlu skont is-sitwazzjoni tal-ħajja li fiha jkun qed jgħix. Jekk jien għandi ftit entużjażmu Ġesu Kristu se jkompli jimbuttani il-qudiem ħalli nkompli b'dak l-entużjażmu. Jekk jiena minħabba l-preokkupazzjonijiet li għandi u ta' saħħti, tax-xogħol li għandi, tar-responsabiltajiet li nerfa' Ġesu Kristu qed jinduna li l-entużjażmu spiċċali m'hemmx ħajja iktar, allura faċilment jien qed nitlef il-boxla, allura jien faċilment qed naqa' f'ħafna monotonija, solitudni, qed nintelaq ħafna u ninalaq fija nnifsi u noqgħod ingerger ġewwa fija, li qed nittikel minn ġewwa. Allura lilek Ġesu Kristu qed jgħidlek għamel xi ħaġa illum stess. U Ġesu Kristu jgħidilna x'iridu nagħmlu u aħna nafu fil-fatt x'iridu nagħmlu. Alla l-imbierek jien qiegħda b'dawk ta' madwari tajbin jew ħżiena, berdin jew imħeġġin huma x'inhuma dik affarijiet tagħhom huma jridu jwieġbu quddiem Alla. Imma Alla provdilna lil dawn għal ġid tiegħi u tiegħek. Huwa Ġesu Kristu li qed imexxi kollox u kull ma qed jipprovdi fil-ħajja tiegħi hu biex jiċċekkja il-prova tal-fidi tiegħi. Alla jien qiegħda bihom, imma jien qiegħda bihom mhux biex il-femiet tiegħi, ix-xewqat tiegħi jimxu l-qudiem, imma biex il-proġett ta' Alla jitwettaq. U x'inhu l-proġett ta' Alla eżis semmija? Tafu x'inhu? Li jien u int insiru qaddisin. U dan il-proġett se jitwettaq mhux għax qiegħda qiegħed ma' nies qaddisin, li ħadd mhu ser jgħid kontra ħadd, li ħadd mhu ser jiġġagbina lil ħadd, li kulħadd se jgħin lil kulħadd, se jpoġġik f'soċjetà ta' nies midinbin bħalek u bħali. Li inti l-proġett Alla ta' qdusija tiegħek personali se tiksbu biss meta inti qed tgħix marbuta ma' dak li qed jgħidlek hu. Issa f'dal-ħin, f'dal-mument, x'qed jgħidli? Aħfer mela aħfer. Issa x'qed jgħidli? Ikdem il-sienek, ikdmu. Issa x'qed jgħidli? Inżamm is-supervja, tissuppervjax. U l-Madonna min-naħa l-oħra qiegħda kontinwament tgħidli, għamel dak li qed jgħidlek hu għal-ġid tiegħek. Anke l-Madonna tina din twissija meta inti qiegħda miġbura fil-Knisja żomm moħħok hemm. Għax Ġesu qed jgħidlek moħħok hawn, ġej tagħmel ftit ħin miegħi iva oqgħod bi kwietek hawn, toqgħodx taħseb f'affarijiet oħra. Jiena rrid inkellmek attenta. Ma nirrepetux ma' Ġesu dak li ħafna drabi jiġri bejn il-miżżewġin illi meta jiġi mix-xogħol ir-raġel jintefa' quddiem it-television jew qalleb il-gazzetta u martu tgħidlu Wenz, taf xi smajt u qed jaqra.
Int qed tismani jew mhux qed tismani? Iva tkellem, kompli. Iva jekk qed tismani ħares lejja mela. U din il-problema tagħna mal-Imgħallem Ġesu. Aħna nixtiequ li jkollna relazzjoni tajba ma' Ġesu Kristu, imma m'għandniex ċans noqogħdu nħarsu ftit lejh. Il-moħħ tagħna jiġri lawnu le. Ġesu Kristu qiegħed hemm. Agħti kasu u żgur ma jiddispjaċikx. Fl-aħħar net eżis semmija nissuġġerilkom ma tagħmlux proponimenti ma' kull ġurnata, għejxu dak li jridkom Alla. Għax meta nagħmlu l-proponimenti nagħmluhom biex niksruhom u ninsewhom. Allura għamlu dak li jgħidilkom moment, ġurnata b'ġurnata. Jekk illum dal-għawdu qed jgħidlek ħaġa tgħid, imma jien għamilt proponiment, inti tagħmel xejn. Illum qed jgħidlek hekk, għamel hekk, għax kull sitwazzjoni, kull ġurnata tinbidel il-fiżonomija tagħha. Kull persuna tinbidel fl-atteġġjament tagħha. Għax jista' jiġri li jiena qed nagħmel proponiment li lilek se nibda naħfillek kollox, li se nibda ngħadgref kollox, Illum qiegħda mħeġġa għax ħadd l-imbiet ta' Ġesu. Allura għandi ferħ kbir, naħfillek tagħmilli x'tagħmilli, naħfillek u veru naħfrilha. Imbagħad niġi l-għada norqod ħarira mikxufa u mhux taqbes iċ-ċinga bil-bokla b'kollox. U milli wedna m'hemm xejn. Allura twiet xejn, imma kuljum Ġesu Kristu permezz ta' Omna Marija Santisma qed jgħidlek għamel dak li qed jgħidlek illum. U l-Madonna qed tgħidlek għamel dak li qed jgħidlek huwa l-ġid tiegħek. Tallix irsinek jikmandak, għamel dak li qed jgħidlek hu, baxxi rasek, kun umli, tissuppervjax, terx, għamel dak li qed jgħidlek hu u tgħix kuntenta. Eżis semmija. Nitolbu lill-Alla biex itina dan ir-rigal li kontinwament nirrepetu din il-kelma. Irrid nagħmel dak li trid int, imma tini l-għajnuna tal-grazzja tiegħek lil Marija tħabbrila li dak li se jiġri fiha mhux bil-ħila ta' bniedem imma bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Lilna wkoll l-Ispirtu Santu se jgħinna biex inwettqu dak li jridu. Ftakru li n-nies kbar huma dawk li huma disponibbli mhux għar-rieda tal-bnedmin, imma għar-rieda tal-Alla. Jekk Alla jrid niltaqgħu bħallum 8 ijiem, insellimlek il-paċi miegħek.